Min ċifri li ħarġu mill-Uffiċċju tal-Istatistika Ewropew il-Eurostat, iż-żgħażagħ Maltin ta' bejn is-16 u d-29 sena huma fost l-aktar li kuljum jużaw l-internet meta mqabbel ma' żgħażagħ ta' mparhom fl-Unjoni Ewropea kollha. 99.4% ta' żgħażagħ Maltin jużaw l-internet kuljum. B'hekk iż-żgħażagħ f'pajjiżna huma t-tieni l-aktar li jużaw l-internet kuljum minn fost is-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea. Iż-żgħażagħ Irlandiżi huma l-aktar li jużaw l-internet b'rata ta' 100%. Madankollu l-Eurostat indikat li rata tal-Irlanda mhix wisq affidabbli. Ir-rata ta' żgħażagħ Maltin li jużaw l-internet kuljum hi iżjed mill-medja fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li hi ta' 96.3% jew 3.1% inqas minn pajjiżna. Ir-rata ta' żgħażagħ Maltin li jużaw l-internet kuljum hi akbar minn ta' pajjiżi ferm akbar minna, inkluż ta' Franza b'96.7%, il-Ġermanja b'94.9% u l-Italja b'94%. Għażagħ Maltin l-internet huwa meqjus bħala dritt neċessarju għalihom minħabba li jintuża fost l-oħrajn għar-riċerka fl-istudju tagħhom jew biex jagħmlu kuntatt ma' qrabathom u sħabhom. Gvern Laburista fl-aħħar snin introduċa miżuri relatati fosthom biżieta fl-istipendji għal dawk li jkomplu jistudjaw fl-istituzzjonijiet edukattivi wara s-sekondarja sena wara oħra u anki bil-miżura li madwar 3200 student qegħdin igawdu minn internet b'xejn. Għat-tielet sena konsekuttiva bħala appoġġ fit-talim tagħhom f'Mejju li għadda l-istudenti reġgħu ingħataw voucher ta' €300. Min barra hekk fil-budget għal din is-sena, il-Gvern taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela b'investiment ta' €50 miljun aktar minn 32,000 student tal-Form 1 tas-7 sena qed igawdu minn laptops ġodda b'xejn. Sa dan it-tant iċ-ċifri tal-Eurostat juru wkoll kif anki fost il-popolazzjoni Maltija għandna fost l-aktar rati għoljin ta' dawk li jużaw l-internet. 89.5% tal-poplu Malti juża l-internet kuljum.